Wara l-istorja li Net News vela dwar is-sitwazzjoni diżastruża li qegħdin jgħixu fiha numru kbir ta' familji f'binja tal-appartamenti tal-Gvern fil-Ħamrun, jidher li ttieħdu passi dwar dan l-appartament li fih isiru l-abbużi ta' droga. F'dan l-appartament li kellu l-bib sgassat u dejjem miftuħ, kienu jiġu numru ta' persuni li kienu jikru l-post biex fih jabbużaw mid-droga. Apparti hekk il-vittmi ta' droga kienu jħallu siringi u fliexken li bihom jieħdu droga fil-kuruturi tal-komun u li għalhekk it-tfal fil-binja jistgħu faċilment isibuhom. Drabi oħra residenti qalulna li dawn il-persuni li jabbużaw mid-droga kienu anke jittaqbu fil-kuruturi u waqt li jkunu taħt l-effett ta' droga ġieli jippassiġġjaw fil-kuruturi u b'riżultat ta' dan ibeżżaw lir-residenti. Dan il-flet minn filgħodu sa flaxija bin-nies jieħdu drogi hemm ġew. Iħallu l-affarijiet sakemm qed jieħduhom hemm ġew u huma jagħmlu ħsara lil ħadd jien niġraw nqum x'inhu ma jieħdu, imma li jħallu s-seringi barra. Il-bottijiet bil-pipa tal-koku affarijiet kollox barra, hawnhekk hawn xjuħ hawn tfal, it-tfal laqas għadhom joħorġu jilagħbu fil-kurutur u xjuħ l-istess l-anzjani l-istess ħaġa laqas għadhom jidhru l-barra. Iżda wara li ħarġet l-istorja minn Net News il-bib ta' dan l-appartament ġie msakkar mill-awtoritajiet responsabbli u saħansitra ir-residenti stess waħlu injama biex aktar jassiguraw li dan il-bib ma jerġax jiġi żgassat. Intant dakinhar li Net News tella l-artiklu fuq is-sit netnews.com.mt dwar l-appartament perikolus, is-CEO tal-Awtorità tal-Housing Stephen McCarthy ikkummenta fuq l-artiklu u qal li se jinvestiga l-każ. Iżda madankollu rrimarka li meta tiġi għall-infurzar tal-liġi dak u xogħol il-pulizija.